Equestri Malta, l-awtorità regolatorja responsabbli mill-isport ta' żwiemel, għenet żewġ għaqdiet volontarji biex jitwaqfu faċilitajiet ġodda bilan li żwiemel irtirati mill-isport jingħataw kura u sistemazzjoni dinjituża wara li temmu l-karriera tagħhom. L-inizjattiva tissaħħaħ permezz tal-finanzjament ta' Equestri Malta li tkompli tibni fuq il-ħidma tal-RMJ Horse Rescue u Second Chance Horse Rescue li jiffukaw fuq is-salvataġġ, ir-riabilitazzjoni u l-kura ta' żwiemel sakemm tinstab akkomodazzjoni permanenti għalihom kemm lokalment kif ukoll barra minn Malta. Waqt żjara uffiċjali l-Ministru għall-Edukazzjoni u l-Isport Clifton Grima ra dawn il-faċilitajiet lesti biex jilqgħu numru ta' żwiemel irtirati mill-isport. Huwa qal li din hija inizjattiva li tkompli turi l-impenn lejn l-għajxien xieraq tal-annimali b'mod partikolari dawk li taw kontribut fl-isport u issa jistħoq kura u rispett wara li temmu l-karriera tagħhom. Il-kap eżekuttiv ta' Equestri Malta Max Zammit spjega kif il-proġett kien jinvolvi proċess estensiv ta' pjanar u kollaborazzjoni li dam għaddej kważi sentejn. Il-kultura qed tinbidel llum qed ikun hemm ħafna partiċipazzjonijiet minn diversi persuni f'dan l-isport ta' żwiemel li qed jikkontribwixxu sabiex iż-żwiemel kif jirtiraw mill-karriera sportiva tagħhom ikollhom ħajja sabiħa, ħajja ta' tgawdija illi tkompli wieħed jista' japprezza aħjar isbuħja taż-żwiemel u l-importanza tiegħu. Il-faċilitajiet jinkludu remissi, paddocks u raddina li ġew installati u finalizzati fl-aħħar jiem. Dawn iż-żwiemel jinżammu temporanjament f'Malta sakemm ikunu jistgħu jitpoġġew faċilitajiet akbar barra minn Malta b'mod partikolari fir-Renju Unit. Il-Chairman ta' Equestri Malta, Dr. Dean Healy, għalli l-inizjattiva tkompli s-saħħaħ il-ħidma tal-għaqdiet volontarji u tikkontribwixxi direttament tal-promozzjoni tal-għajxin xieraq tal-annimali.